Waqt xandira fuq Net Television żewġ opinjonisti b'esperjenza kbira, Chris Paris u Joe Caruana Carin, spjegaw li l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jrid jagħti il-mediċini tal-kanċer kollha mingħajr ħlas hija importanti ħafna. Chris Paris insista li din hija kruċjali, partikolarment meta tikkunsidra li dawn il-persuni u l-familja tagħhom ikollhom immorru għand il-Malta Community Chest Fund jitolbu sabiex jingħataw l-assistenza, kura li tiswa ħafna flus. Il-fatt li jidħlu l-mediċini tal-kanċer fil-formularju hija importanti ħafna. Għaliex? Għax da isna, kull min jaqbdu il-marda kifra tal-kanċer u jina sfortunatament naf ġifieri għax kelli fil-familja wkoll. L-ewwel ma jridu jagħmlu, jridu jmorru għall-kubtejhom quddiem il-President, mux il-President, imma il-Community Chest Fund biex daw ikunu jistaw jieħdu dil-medicina minn għandhom għalfejda. Waqt din id-diskussjoni Joe Caruana Carin spjega illi l-proposta li se tkun tħalli aktar flus fil-but tal-familji Maltin u Għawċin wara it-tnaqqis ta' 30% fil-kontijiet tad-dawl hija waħda possibbli ħafna u li ju konvinti li dak kollu li ntqal huwa korrett minkejja il-kritika tal-Labor. Jina għalhekk konvintissimu illi dak kollu li ntqal u dak kollu li ngħata bħala informazzjoni huwa 100% korrett. Sa Miriam Dalli qalet illi mhux achievable, the numbers don't stack up. L-affarijiet wieħed jgħidhom għax jgħid kif se jtuna daqqa tajba f'din il-parti tal-kampanja elettorali u fuq dan is-suġġett. Jiena naħseb illi importantissimu li nibqgħu insemmuha u nibqgħu sejrin biha di għax it is a crucial point. Tantu hekk illi Chris Paris staqsa kif ir-riżorsi ta' Malta ma bdewx jintużaw qabel mill-Gvern ta' Robert Abela. Malta ma jaf kulħadd m'għandniex riżorsi ngħidu għax jiena naħseb li żbaljat dak il-kunċett. Riżorsi għandna. Għandna riżorsi li tagħna l-bambini hija x-xemx li hija il-fuq minn 9 xhur fis-sena. Għandna r-riżorsa l-oħra li hija r-riħ u għandna r-riżorsa l-oħra li huwa l-baħar. U allura jien ma nistax nifhem kif qatt ma ħadniha bis-serjetà l-istorja tal-ġenerazzjoni tal-elettriku f'Malta għax pajjiżi oħrajn mhux ma ħadux bis-serjetà imma ġraw bina. U spjega wkoll li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Burġ beda l-kampanja f'dawk l-ewwel 7 ijiem b'dak li hu tanġibbli. Beda minn dak li hu tanġibbli. U x'inhu tanġibbli? Neħħi il-pis minn fuq in-nies. U neħħa l-pis fuq in-nies billi neħħa il-meter. Mela l-ewwel waħda barra. U ma bdejna nżidu ftit. Min-naħa tiegħu Joe Caruana Carin tenna illi l-ħajja nbidlet meta tikkumpara ma' snin passati. U għalhekk wasal iż-żmien illi nħallu l-ġenerazzjoni l-ġdida tgawdi l-familja. Jiena niftakarni 20 sena. Illum il-ħajja hija differenti. Jekk ma nagħtux ċans lil min qed jikber in età żgħira sakemm jikber u jkun jista' japprezza l-affarijiet li għandu fil-familja, tfal, il-familja kollha, extended family, willi wieħed jista' jieħu vakanzi mal-familja kollha. Dawn affarijiet li llum jekk ma tagħmilhomx jispiċċaw. Xejn Riolo għal Net News.